l-isptar Monte Carmeli. U hemmhekk il-wegħda tiegħi hija ċara li l-isptar Monte Carmeli kif inhi ma tistax tibqa' topera u trid tingħalaq. U jkollna sptar mentali ġdid li jkollu tassew l-aħjar servizzi imma wkoll l-aħjar struttura fejn il-persuni li jkollhom bżonn jidħlu hemm ġew ikollhom allura l-aħjar esperjenza għaliex ejjew nifhmu u ejjew napprezzaw il-dinjità ta' kulħadd hija l-qalbna, anki b'mod speċjali ta' dawn il-persuni, pazjenti li jkollhom jidħlu ġewwa l-isptar tas-saħħa mentali. Kienet din il-wegħda tal-Kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta kien mistoqsi dwar is-saħħa mentali. Matul l-intervista tal-ħadd, il-Kap tal-Partit Nazzjonalista ddikjara li l-Partit Nazzjonalista se jkun qed ikompli jagħti priorità lis-saħħa mentali. Bernard Grech fil-fatt saħaq li jemmen li tajjeb li naħdmu biex ikollna ekonomija li timxi l quddiem imma rridu verament nieħdu ħsieb is-saħħa mentali ta' kull Malti u Awċi. Tajjeb li jkollna ekonomija u rridu naħdmu biex ikollna ekonomija li timxi l quddiem. Però l-ekonomija trid tissarraf ukoll billi tieħu ħsieb verament il-well-being ta' kull ċittadin Malti u Awċi. Il-Kap tal-Partit Nazzjonalista stqar li jidher ċar li din it-tema li taffettwa ħafna nies, mhux biss il-persuni li ikollhom kundizzjoni jew jgħaddu minn perjodu diffiċli, iżda ħafna iktar nies li fuqhom ħallit effett il-pandemija tal-COVID-19. Hawnhekk Bernard Grech semma liż-żgħażagħ u lill-anzjani fejn stqar li filwaqt li n-numri juru li qed joħorġu mill-pandemija għad għandek żgħażagħ li lezzjonijiet tagħhom qed isiru online u għad għandek numru ta' anzjani li għadhom mhux joħorġu mid-djar tagħhom qed jintlaqtu ħafna nies u mhux nagħmlu biżżejjed, kompla jgħid Bernard Grech. Waqt li kienet jispjega l-viżjoni tiegħu għas-saħħa mentali f'pajjiżna, Bernard Grech saħaq li s-saħħa mentali mhux biss il-kura u kif din titjieb imma kif inħarsu lejn is-saħħa mentali bħala nazzjon sħiħ u saħaq li jrid ikollna edukazzjoni tajba f'dan is-suġġett fejn is-saħħa mentali tkun xi ħaġa li t-tfal u żgħażagħ jitalmu dwarha fl-iskejjel. Dan jgħinhom meta jiltaqgħu ma' problemi li wieħed jista' jaffaċċja tul ħajtu. Kulħadd jista' jgħaddi minn żminijiet diffiċli, jaf jasal mument f'ħajtek fejn jaffettwawk affarijiet fejn f'dak il-mument għandek bżonn għajnuna immedjata. Irridu naċċertaw li din l-għajnuna tkun hemm meta tiġi bżonna. Għal Bernard Grech.